Bilan li jkun hawn aktar sigurtà fit-toroq Maltin, trailers u containers mitluqin u parkjati illegalment fit-toroq jew f'żoni partikolari, inkluż fiż-żona ta' Ras il-Ħanżir u ż-żona industrijali ta' Kordin li tinsab bis-Swit se jkunu qed jitneħħew. Dan tħabbar f'avviż maħruġ minn Transport Malta waqt li l-miżura għandha lan li tevita perikli żejda fit-toroq tagħna, waqt li d-dera tagħhom ma tibqax tkerraħ l-inħawi. Fuq il-medja soċjali l-Ministru responsabbli Chris Bonnet ukoll tenna li din l-azzjoni qed tittieħed wara tħassib li wrew ir-residenti, xufieri u kull min jifrekwenta l-inħawi. Uffiċjali minn Transport Malta se jkunu qed jagħmlu kuntatt mas-sidien ta' dawn it-trailers biex ineħħuhom mit-toroq imsemmijin. Jekk ma tittieħedx azzjoni mit-22 ta' Awwissu l-istess vetturi se jkunu qed jitneħħew u jittieħdu b'faċilità b'mod definittiv. F'kumment bit-telefon ma' One News il-Ministru Bonnet tenna lan ta' dawn il-passi li se jittieħdu. Ħafna nies qalu li l-mument li il-Ministru kienet dwar il-periklu li kienet ikun hemm speċjalment fl-erja ta' Kordin fuq trailers abbandonati fit-triq illi speċjalment bil-lejl għal min nisuq kienet ikunu ta' periklu enormi. Ovvjament għamilna żmien nistudjaw da xejn sitwazzjoni x'raw kux vera u bdejna bl-ewwel pass li ħadna Kordin billi f'Awwissu li fil-22 ta' Awwissu sa nibdew nieħdu passi biex min ma jnaħħix it-trailers li ħalli hemmhekk inkunu għadin innaħħuhom aħna u neħduhom aħna jiġifieri Transport Malta u toħodhom faċilità biex dawn jiġu disposti jiġifieri jintremew. Il-Ministru kompla jgħidilna li sal-ewwel kwart tas-sena li ġejja se jittieħdu l-passi f'inħawi oħrajn bħalma huma ta' Qali, Ħall-Qormi u Ħall-Far u spjegalna triq il-qudiem f'dan is-settur. Iżda wkoll irridu nkomplu nitkellmu wkoll mal-Burnara u ma' min mal-assoċjazzjonijiet li jirrappreżentaw is-sidien ta' dawn it-trailers biex ovvjament anke l-ħajja tagħhom nippruvaw inġibuha iktar faċli mill-mod minn fejn operaw. Ma ninsewx li din industrija importanti immens għax it-trailers huma dawk wara kollox illi jġorru l-ikel mill-vapuri tagħna li jiġu mill-vapuri tagħna biex imbagħad inkunu nistgħu nikkonsmawhom aħna bħala poplu ġifieri r-rwol tagħhom huwa importanti immens. Però iva wasal iż-żmien ukoll illi nibdew nieħdu passi għal ħaġa waħda biss, għas-sigurtà fit-toroq. Il-mument li nibdew nirrispettaw il-xulxin mhix għalfejn permezz ta' Transport Malta nibdew nieħdu passi bħal dawn.